fl-ewwel sitt xhur tas-sena l-Gvern għamel 199 talba ta' informazzjoni dwar 218 l-account ta' Facebook. Dan skont informazzjoni maħruġa mill-istess Facebook fir-rapport li joħroġ kull sitt xhur. Iċ-ċifra tfisser żieda ta' kważi 25% fuq il-161 talba li l-Gvern Malti kien għamel bejn Jannar u Ġunju tal-2017. 11 mill-199 talba kienu talbiet ta' emerġenza, fil-waqt li l-oħrajn kienu talbiet marbuta ma' proċessi legali. Il-11 talba għabbażi ta' emerġenza saru minn uffiċjali tal-Pulizija permezz ta' sistema online apposta. Dawn isiru f'każi ta' suspett li jista' jkun hemm periklu għal tfal jew fej persuna titqies li tista' tkun f'periklu imminenti. Skont Facebook, 66% tat-talbiet tal-informazzjoni li għamel il-Gvern Malti ġew mill-qwa. Il-Gvern talab ukoll li jkun ippreservat account wieħed. Dan il-proċess jagħti ċans li wieħed ikollu stampa tal-informazzjoni f'dan l-account sakemm titlesta xi investigazzjoni.